Rieħ il-bidla, il-Labor jirbaħ b'56% tal-voti. Il-Partit Laburista jakkwista l-maġġoranza u l-Partit Nazzjonalista jirreġistra telf u rridu nkunu aktar viċin in-nies. Dawn kienu t-titli tal-ġurnali li ħarġu l-għada li sar magħruf ir-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li saru f'35 lokalità f'Malta u Għawdex u li fihom il-Partit Laburista akkwista 56% tal-voti. Ma kinux biss l-istejjer ewlenin fil-ġurnali li trattaw l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, iżda wkoll l-editorjali. L-editorjal tal-ġurnal The Times jgħid li ż-żewġ partiti għandhom jaqraw sew il-messaġġi mibgħuta lilhom mill-partitarji tagħhom. Jgħid li kemm dawk li kienu kuraġġużi u minkejja attempt nhar is-Sibt ħarġu jivvotaw u anke dawk li astjenew ridu jwasslu messaġġ. The Malta Independent tgħid li d-diskussjoni issa ddur fuq l-elezzjoni ġenerali jisħaq li issa l-pajjiż għandu bżonn stabilità, dera ta' normalità u tranquillità. In-Nazzjon jgħid li l-Prim Ministru ġimagħtejn ilu tkellem ċar fil-Kunsill Ġenerali meta ta' bidu għall-eżerċizzju biex il-partit ikun aktar viċin in-nies. L-Orizzont jgħidilna li issa li Gonzi PN induna kemm huwa riġettat mill-poplu, mistenni li juża iżjed l-armi u l-mezzi kollha a dispożizzjoni tiegħu biex jirkupra. L-Orizzont jgħid ukoll li jdur kemm idur ma' ċifri biex jipprova jinjura l-messaġġ tal-poplu, Gonzi PN mhux se jirnexxielu u iżjed ma jġebbet u jżomm lill-Parlament ostaġġ jew jiddelega lill-Ministri biex forsi jdawwar it-telfa f'rebħa, iżjed se jkompli nqata' mill-poplu.